Meta tarbija titwilet prematura ikun hemm bżonn ta' kura speċjalizzata u intensiva. Dan ħafna drabi ikun ta' xokk għall-ġenituri, iżda tajjeb li din il-kura tingħata minħabba komplikazzjonijiet li jista' jkun hemm. Baby prematur jfisser li jitwilet minn 35 ġimgħa l-isfel. Ġeneralment l-omm ikollha jew pressjoni għolja li jgħidu la preeklemsja, jew hemm tinqas il-placenta. Placenta hija l-borża fejn il-baby jieħu nutrijenti minn tal-omm. Ġeneralment l-omm tibblidi ħafna, ara jkun hemm riskju fuq l-omm. Ħafna drabi din il-ħaġa meta l-baby twelet prematur f'dan każi, l-omm tkun fir-riskju anke il-baby. Għal kollhom jkollu jitwilet malajr, ġeneralment jitwilet b'ċesarja. Ħaġa oħra wkoll jista' jkun meta jinfaqa l-ilma li jkun imdawwar mal-baby wkoll. Meta jinfaqa l-ilma, jista' il-baby jibla ħafna ilma u jispiċċa fil-pulmun tal-baby. Ara wkoll ikollna bil-fors inwelduh qabel. Fl-isptarijiet wieħed isib taqsimiet marbuta ma' kundizzjonijiet u problemi ta' saħħa differenti. Fejn jidħlu trabi nsibu mhux biss wali li jikkuraw kundizzjonijiet marbuta magħhom, iżda nsibu wkoll it-taqsima tal-kura intensiva. Hawnhekk ma nsibux biss trabi li jbagħtu minn xi kundizzjoni, iżda jista' jkun hemm ukoll trabi li jkunu twildu prematuri u allura jkun meħtieġ li jkunu osservati 24 siegħa kuljum. Mela l-ewwel il-konsulent, mbagħad hemm it-tobba, jkunu hemmhekk 24 siegħa kuljum. In-nurses, mbagħad ikun hemm midwives ukoll fil-sala fejn naħdmu aħna ikun hemm ġiex tipi nurses u midwives ukoll. Peress li babies ikollhom bżonn kura ta' advice fuq ħalib u affarijiet oħrajn. Allura jkollna nurses u midwives ukoll. Hemm in-nursing aides, staff ħafna differenti, fisioterapisti, occupational therapists. Dawk l-iktar. Għal-ġenituri b'mod partikolari għall-ommijiet, il-fatt li t-tarbija eżatt wara t-twelid tittieħed u titqiegħed f'inkubatur jista' jkun li jwassal għal trauma. Fil-passat il-ġenituri ma tantx kienu jitħallew ikollhom kuntatt ma' trabi tagħhom meta dawn ikunu għal kura intensiva. Però illum il-ġurnata wieħed jara fil-bżonn li l-ġenituri jkunu hemmhekk preżenti. B'hekk ma jintilifx il-bonding speċjali tal-ewwel jum. Għal-bidu, meta jkun il-baby jkun fl-inkubatur u jkun prematur, fil-bidu iktar aħna nieħdu ħsieb il-baby, però il-parents jistgħu joqogħdu hemmhekk ħafna ħin kollu kważi. Ġeneralment però fil-għodu ma tantx inħallu l-ġenituri ħdej it-tfal. Peress ikun hemm il-wardrooms għat-tobba, aħna n-nurses naħslu l-babies, ikun hemm ħafna daqsxejn xogħol ċaqliq fil-għodu. Però mbagħad mis-sija ta' l-offsinhar il-qudiem jistgħu joqogħdu hemmhekk kemm iridu. Issa l-involviment tal-omm. Meta l-baby jkun jista' joħroġ mill-inkubatur, inkunu ċerti li jkun jista' joħroġ, intuħ l-omm biex iżommu wkoll tisqihi u żommu sħana. Tkellmu, iżommu viġin tagħha kemm jista' jkun, għax imbagħad it-tarbija jkollha bżonn lin-nurse, il-midwife u anke wkoll l-omm. U anke l-missier importanti dejjem ngħidha li mhux l-omm biss. L-omm u l-missier ukoll f'dal każ, mhux l-omm biss. Kull tarbija li titwielet għandha kull dritt li tibda tingħata sa mill-bidu nett il-kura meħtieġa biex titwielet b'saħħitha. Illum il-ġurnata taqsimiet tal-kura intensiva fir-rigward ta' trabi huma mamra bl-aħjar apparat u teknoloġija ħalli t-tarbija tiżviluppa bl-aktar mod san. Il-problemi jvarjaw minn problemi li t-tarbija titwilet bihom għal problemi oħra li jistgħu jkunu kawża tal-prematurità. Nisimgħu ħafna bl-inkubatur. Iżda x'inhi eżatt il-funzjoni tiegħu? Inkubatur huwa l-ewwel apparat li juża l-baby. Indaħluh ġo fih qasħana hija s-soda tal-baby l-ewwel ftit żmien ta' ħajtu. Qasħana u għandna nkun nistgħu nittawlulu u naraw x'qed jiġri. Pereżempju kieku kollok baby għandu problemi tan-nifs, għandna nkun nistgħu nittawlulu minn dal-inkubatur. L-iktar ħaġa importanti qasħana tal-baby. Apparat ieħor huwa monitor
Il-monitor juri il-qalb, il-pressjoni, kemm hemm ossiġnu fid-demm, it-temperatura, kemm hemm CO2 jgħidulu fid-demm. Hemm dak ġeneralment nimmonitorjawh minn dal-monitor speċjalizzat apposta. Anke nużaw temperatura, m'għadniex nużaw il-ħġieġa, għandna apposta apparat apposta, iktar sofistikat. Nużaw ħafna wkoll pumps jgħidulhom biex nagħtuh id-drip minnu u għal-mediċini. Ġeneralment dak huwa l-apparat li nużaw.